ħbieb, illum iddeċidejt li nagħmel daqsxejn xi ħaġa fuqi n-nifsi. Illum ħa naqralkom ktieb din hija verità ġifieri mhux ivvintajt jew xi storja. L-ewwel bewsa ta' Ġożmar. Mela, dan huwa rakont veru li għaddiet minni issa ktibtu u ħnaqralkom biex naqsam magħkom l-esperjenza tiegħi. Illum ħanejdilkom l-istorja ta' meta tajt l-ewwel bewsa kelli biss 8 snin. Meta kont żgħir sakemm kelli 12-il sena, konna noqogħdu imdina rgħod ġewwa ħall-qormi. Ommi kellha ħafna ħbieb ġirien. Kien hemm ġara li bieb kien jifridna minna u kellha tifla tampari. Billi ommi u omma kienu ħbieb, konna nilagħbu ħafna flimkien jien u din it-tifla. Darba kien il-ħadd fil-għodu u konna qed nilagħbu barra. U fħim minnhom qalt li trid nilagħbu tal-mama u l-papa fid-dar t'ommi u jien aċċettajt. Kif tidħol kellhom tara ġdiret għal fuq. Imma kien hemm ftit spazju u għadna nilagħbu hemm. Jien il-papa u hi il-mama u l-pupa ta' parsi t-tifla tagħna. Fħim minnhom qalt li ejja ħambusek fuq xoftejk. Jien inħsadt u għedtilha tajjaġġ għax tisimek ommok minn fuq u komplejt ngħidilha issa jekk tittawal u taran minn busek. Tmur tugżan l-ommi u tagħmel għalik. Uwi qalt li dik għaljenata qiegħda biex ma ntawwalx din it-tifla intefet minn duda fl-art. U jien intfajt fuqha u bisna il xulxin. Sem, ħbieb. Alright. Ngħid il-verità addijo ommi aw addijo omma għax tgħid kien bewwisna. Naħlifilkom li ma għamilx affarijiet li mhux suppost. Ifmuni, kelli 8 snin u dak iż-żmien mhux bħallum it-tfal jafu ħafna affarijiet. Aħna xejn ma kienu jgħidulna. Il-ġibda ovvja ħa tħossha ħaġa naturali. Meta konna qidna sejrin hekk ħabbad il-bieb ftaħt u nara l-ommi u qalt li biex immur niekol għax kważi nofsinhar. It-tifla qalt li issa la tiekol erġa' ejja u jien qed tilha iva issa niekol u niġi. Biex ma ntawwalx mort mommi id-dar kelli 700 sena sakemm niekol erġa' immur. Imma omma qalt li issa kull umur orqod u jien bdejt nirrabja. Għax rid timmur inkompli nitbewwes għax vera kont qed nieħu pjaċir. Ommi b'xejn ma ridit nimmur u jien is-soltu rribellajt. U biex nimpika mommi qed tilha jien mhux se niekol. Qalt li għamel int imma minn tis se tmur u spiċċajt qatt bil-ġuħ. Erħilu kif kienu reqdin mort innaqqar imma l-aqwa li protestajt magħha. Eh, Ġożmar kien imqareb. Ta' ħafna wkoll imma issa differenti ħafna. Issa maturajt u spiċċajt nagħti l-pariri lil ħadd ieħor. Għax nixtieq li l-ħajja tal-bnedmin tkun aħjar. U dik kienet rakont li għaddejt minnu meta kelli 8 snin. Forsi s-sib ġenituri jgħidulek jinkwitaw għax għandhom tifla ta' 12-il sena forsi qabdu titbewwes jew tifel biss tifla għandu xi 12-il sena 13. M'antikomx tort għax illum mhux bħal qabel l-ewwel ta' 8 snin mhux bħal tifla ta' 12-il sena. Tkun forsi saret ċebba hemm ċans li tinqabad ilha u dak iż-żmien aħna ta' 8 snin ma konna nafu xejn. Veru kont tħoss il-ġibda naturali, ġibda ta' mħabba tħossha meta tbussha tieħu pjeċir għax dan kulħadd istessu ħobbu. Il-ġibda ta' sorgħa tħossha. Imma ma kellix dak il-ħażen bħallum, it-tifel noqogħdu missu ċertu affarijiet u għamlu ċertu affarijiet li mhux suppost. Nispera li
Oġobkom ħbib, dan ir-rakont li jgħidilkom u li għaddejt minnu jien 40 sena ilu. Ġifri sew tasbu għaddew 40 sena. Din it-tifla naħseb illum miż-żewġ u għandha familja wkoll. Naf li kien jisu Marita u ma Ġorġa u daqsekna. Nispera ħbib li ħadtu gost tisimgħu ir-rakont u narakom video ieħor. Grazie ħbib.